Il-helpline 138 mindu tnieda f'Awwissu li għadda daħlu 14,474 telefonata, medja ta' kważi 100 telefonata kuljum. Minn dawn it-telefonati iktar minn 11,300 telefonata kienet għall-Awtorità għall-Binju u l-Kostruzzjoni. Għall-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol kien hemm 3,163 telefonata. L-aħħar ġimgħa ta' Novembru kienet l-iktar ġimgħa illi fiha daħlu telefonati. U l-inqas ġimgħa li fiha kien hemm telefonati kienet l-aħħar ġimgħa ta' Diċembru. Dawn iċ-ċifri ngħataw f'kampanja ta' għarfien dwar il-helpline 138 li saret fl-aħħar ġimgħa tas-sena mill-BCA u l-OHSA fil-komunitajiet. F'dil kampanja l-impjegati miż-żewġ awtoritajiet kienu l-belt ta' Sliema Buġibba u Raħal Ġdid. Hemmhekk l-impjegati wieġbu għal mistoqsijiet tan-nies u qasmu fuljetti informattivi dwar is-saħħa u s-sigurtà u l-kostruzzjoni. In-nies min-naħa tal-BCA u tal-OHSA niżlu fil-pjazzett flimkien ma' nies oħra u l-pubbliku ġenerali biex nifhmu eżatt l-issues li seta' jkun hemm u anke nieħdu l-kummenti diretti tan-nies konċernati, tal-poplu ġenerali. L-OHSA hija riżorsa f'pajjiżna għal kull ħaddiem f'liema settur ikun għandu jersaq lejna biex aħna nkunu nistgħu nissapportjaw u ngħinuh jekk ikollu xi concerns fejn tidħol is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Ġeneratin Attard għal dan l-intervent fil-komunitajiet jikkonferma l-impenn tal-Gvern li mhux biss jippromovi s-servizz tal-helpline imma li jkompli jisma' sabiex ikompli tejjeb is-servizz.